Insellmilkom. Illum it-2-3 ta' Mejju, il-5 ġimgħa tal-Għid, niċċelebraw il-ħajja tal-Apostli San Filippu u San Ġagbu. Nilqakom għall-Quddiesa Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum lil Filippu Ġesu jgħidlu: "Ili daqshekk magħkom u għadek ma raftnix?" Kemm il-darba minħabba diversi sitwazzjonijiet ma narfux lil Ġesu. Mulej, għatina l-grazzja li narfuk fil-kelma tiegħek, fl-Ewkaristija u fħutna li tlaqqana magħhom ta' kuljum. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Filippu u San Ġagbu, 2 mit-12 li għażel Ġesu. San Filippu insibuh f'ċerti ċirkustanzi fl-Evanġelju, kien minn Betsajda bħal Pietru u Indri u kien wieħed mill-ewwel dixxipli ta' Ġesu. San Ġagbu nafu inqas fuqu, min jgħid illi kien li mexxa l-Knisja ta' Ġerusalemm, però li nafu huwa Ġagbu bin Alfew li mhux l-istess bħal Ġagbu ħu Ġwanni u li Zebedew. Dawn huma żewġ apostli li lilhom illum nagħtu qima wkoll u nitolbuhom biex bħalhom aħna nkunu wkoll dawk li nxandru nwasslu lil Ġesu l-oħrajn biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi drubiet tad-dinja ilqat tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int timlina bil-ferħ din il-festa li nagħmlu ta' kull sena fġieħ l-Apostli San Filippu San Ġagbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ebnek fil-passjoni l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistħoqilna narak wiċċ imwiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jien ħabbartilkom. Jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu għamil minħabba fid-dnubietna, skont l-Iskrittura. Difnuh u għamil l-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura. U der lil Kefa imbagħad l-12.
Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll, wara kulħadd, qisni twelid barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl lill-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla. Hemm li deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lil ieħor jagħti l-aħbar. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Il-mulej jgħid, jienu triq is-sewwa u l-ħajja, Filippu minn ralili rali l-missier ukoll. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas, jiena hu t-triq is-sewwa l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu, mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu, ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int li tgħid urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li għammar fija qiegħed iwettaq l-emil. Emnuni, jiena fil-missier u l-missieru fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-emil stess. Fis-sewwa ngħidilkom, min jemmen fija wkoll qed jagħmel l-emil li qed nagħmel jien u akbar minnu qed jagħmel għax jinsejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Dan hu il-kliem li smajna l-Ġesu jgħid fl-Evanġelju tal-lum hawnhekk qiegħed fl-aħħar ċena u issa ħada bi kbira Ġesu għax Filippu kien għadu kif qallu urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu qallu inti ilek tant miegħi issa għadek ma raftnix li jiena fil-missier u l-missier fija min ra lili l-missier. Filippu kien fil-fatt wieħed mill-ewwel dixxipli ta' Ġesu. Insibuh fl-Evanġelju skont San Ġwan imsemmi f'mumenti anki importanti tal-ħajja ta' Ġesu, ma fil-bidunet kienu illi wieġeb għas-sejħa ta' Ġesu biex jimxi warajh u mar ukoll sab il-Natanjel u qallu sibna
lil dak li fuq kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kolba tagħhom, Ġesu ta' Nażaret. U meta dan Natanjel kien xettiku qallu tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret. It-tweġiba ta' Filippu kienet ejja u ara. Bħalma Ġesu kien qal lill-ewwel dixxipli tiegħu ejjew u araw. U din il-kelma ejja u ara hija karatteristika fejn insibu lil Filippu fl-Evanġelju. Hija dik li tispjegalna il għaliex fil-mumenti fejn insibu l-Filippu Ġesu juri iktar lilu nnifsu, jirrivela aktar lilu nnifsu. Kien dal-kliem ukoll niftakru meta xi Griegi ridu jaraw il-Ġesu u sabu l-Filippu u qalulu nixtiequ naraw lil-Ġesu. U Filippu ħadhom għand Indri u mbagħad ħadhom għand Ġesu u għalhekk resqu anki lill-Griegi għand Ġesu biex jarawh. F'mument ieħor kien hemm Filippu wkoll meta Ġesu għamel dak il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs tema 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 ħotiet. Imma qabel l-Evanġelju jgħid staqsa l-Filippu biex jippruvah. Qallu min se nġibu l-ikel ħan nitimgħu dawn in-nies. U Filippu qallu 200 dinar ħobs saqas ikunu biżżejjed biex dawn jieklu xi ftit. Ma mbagħad meta Ġesu għamel il-miraklu hemmhekk ra għaraf ħafna aktar min hu Ġesu. U baqa' hekk Filippu sal-aħħar ċena kif rajna hawnhekk meta jistaqsi il għaliex bħala dixxiplu ta' Ġesu kien jara, jifhem ma jifhimx għal kollox, jitħabad biex jifhem, jaraf bil-mod il-mod. Din kienet il-ħajja ta' dan Filippu ma' Ġesu. Sal-mument imbagħad meta wara l-qawmien ta' Ġesu l-inżul tal-Ispiritu Santu u flimkien ma' sħabu saru dawk illi jwasslu l-aħbar it-tajba jresqu lin-nies lejn Ġesu bil-qawwa ta' Alla. U għalhekk illum aħna niċċelebraw lilu Filippu u ġagbu apostlu ieħor li ftit nafu fuqu, però dawn huma tnejn mit-12 illi Ġesu sejjaħ ikunu qrib tiegħu li lilna jgħalmuna ħafna, jagħmluna ħafna kuraġġ. Għax dawn juruna, dawn li huma il-ġebel tal-pedament tal-Knisja, juruna li mhuwiex bil-ħila tagħhom jew bil-kapaċità tagħhom jew bl-erf tagħhom li jagħmlu, imma bil-qawwa ta' Alla li għenithom biex huma jelbu wkoll il-biża' jifhmu aktar, tħabtu biex jifhmu jarfuh il-Ġesu, imma il-qawwa ta' Alla għenithom biex jarfuh, imbagħad jużaw il-kwalitajiet tagħhom ukoll biex iwassluh. Għalhekk din hija wkoll is-sejħa li għamlu lilna llum dawn iż-żewġ apostli Filippu u Ġagbu biex aħna wkoll li bil-magħmudija rċevejna din is-sejħa mingħand Alla li nkunu xhieda ta' Ġesu jagħtina l-qawwa anke jekk mhux kultant nifhmu għal kollox, nitħabtu biex narfu, biex naraw bħalma kienet l-istorja ta' dan Filippu, jagħtina l-qawwa Alla biex aħna wkoll inkunu xhieda tiegħu u nwasslu l-imħabba tiegħu lill-oħrajn. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna niċċelebraw il-festa ta' San Filippu u San Ġagbu ejna mulej biex aħna narfu wkoll kif nistgħu nkunu xhieda tiegħek fost l-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbuk għal morda kollha fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu għat-tfal morda wkoll, nitolbu wkoll għal saċerdoti u reliġjużi li qegħdin rikoverati fl-isptar kemm Malta kif ukoll barra minn Malta missjonari li qegħdin fl-isptar biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha wkoll li rrikmandaw lilhom infushom fit-talb tagħna hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni li nagħmlu kuljum, speċjalment dawk li għaddejjin minn problemi fil-familja, minn problemi wkoll ta' martu ta' tbatija u anki dawk illi qegħdin isibu diffikultajiet fil-ħajja biex inti mulej tgħinhom u tagħtihom ukoll l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, dawk li inti mulej sejjaħt għal għandek biex huma jgawdu lena ta' dejjem fi ħdanek u nitolbu wkoll biex tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu u San Ġakbu u għamel ir-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba' bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisin tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda ta' ħajja fis-sema. Għalhekk maqtejja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddesalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija ma' San Ġusepp, ma' San Filippu u San Ġakbu l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanniex fi tiġrib, iseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bid-doni qaddisa li rċevejna saffimu lejla jnejn ta' ruħna, biex mal-apostli San Filippu u San Ġagbu naraw lilek fibnek u jkollna l-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek jifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarista minnant tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, Enna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, Enna lina, Spiritu qaddis Alla, Enna lina, Trinita qaddis Alla wieħed, Enna lina, Imazza Marija, itlob għalina, Imazza Ommalla, itlob għalina, Imazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Ommalla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa f'wasq tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. amen, Amen. Talba li San Giuseppe srima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pesani, itlob għalina, San Filippo San Giacomo, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek.
int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Xikluna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar matul dan ix-xahar. Nawguralkom il-ġimgħa tajba.